mill-ewwel ġranet fil-kariga bħala President ta' Malta kienet Ed Berren f'moħħ Giorgia Bela li jżur lil Maltin illi ħallu xtutna biex jagħmlu xogħol missjonarju f'artijiet fejn jirrenja l-faqar. Idea li issa se ssir realtà hekk kif it-tielet sena tal-Presidenza tiegħu Giorgia Bela se jkun qed jagħmel missjoni fil-Peru bejn il-11 u s-26 ta' Lulju li ġej. Lan tal-ħidma se jkun biex jingħata futur aħjar għall-poplu ta' Arequipa fin-nofsinhar ta' dan il-pajjiż fl-Amerika t'isfel. Nemnu ħafna fil-qasam tal-volontarjat, allura minn hemmhekk ħarġet l-idea li l-volontarjat mhux biex isir hawn Malta, importanti li jsir hawn Malta u nħenġuh u ngħinuh aħna, imma l-volontarjat m'għandux frontieri. U din hija aħna wkoll l-iskop warajja. Kollu se jintażlu 60 volontier bejn 18 u 30 sena li se jħallsu prezz ridott ta' 1500 euro. Bil-mod ta' Community Chest Fund tissussidja nofs il-prezz lil dawk illi m'għandhomx impjieg. Giorgia Bela appella lin-negozji f'Malta biex jagħtu l-għajnuna tagħhom billi joffru materjal biex jinbnew kmamar tal-banju, nuċċalijiet, mediċini, ġugarelli, kotba bl-Spanjol u anke siment. Fil-Peru se jinbnew żewġ ċentri għat-tfal b'appell ukoll lill-ħaddiema ta' kostruzzjoni, professjonisti fis-saħħa u għalliema sabiex jingħaqdu miegħu. Imma l-President se jkun qed joqgħod f'lukanda? M'minnu xejn hix se ngħix flimkien ma' dal-grupp ta' 60 li tilgħin, flimkien magħhom f'post fejn se jgħixu huma stess, fejn se jordu huma stess, jiena wkoll irrid ngħix din l-esperjenza. Dawk li jixtiequ jagħmlu din l-esperjenza jistgħu jniżlu l-applikazzjoni minn fuq is-sit president.gov.mt jew iċemplu fuq il-numru 21 226 236.